Il-pandemija f'pajjiżna komplet taħtaf aktar ħajjiet, dan kif mara ta' 72 sena u 3 irġiel ta' 62, 74 u 82 sena huma l-aħħar vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna. Bl-ammont totali ta' mwiet tal-pandemija f'pajjiżna issa jitlaq għal 576. Għaldaqstant Malta reġistrat 24 jum konsekuttiv fejn sfortunatament kienu karatterizzati b'dawn il-fatalitajiet, fejn fl-aħħar 6 jiem biss kellna 16 il-mewta tal-pandemija. Intant fl-aħħar 24 sija f'Malta għawdex ġew reġistrati 118 il-każ ġdid. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li bejn l-erba' u l-ħamis fiqu 270 persuna, filwaqt li l-każijiet attivi issa niżlu għal 1941. Dan fil-waqt li 70 persuna jinsabu rikoverati l-Isptar Mater Dei waqt li huma pożittivi għal virus berba minnhom qed jingħataw il-kura fit-taqsima tal-kura intensiva.